Waqa' uffiċjalment il-każ kontra Daryl Luke Borsch li ftit tal-jiem ilu kien ġie arrestat intortament. Dan wara l-ispetturi Joseph Mercia u Carlos Cordina preżentaw fil-qorti nota tal-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jiġu rtirati l-akkużi miġjuba fil-konfront tiegħu. Din it-talba ntlaqat mill-Maġistrat Carol Peralta. Daryl Luke Borsch ta' 27 sena minn Birkirkara kien akkużat li seraq 700 euro minn ħanut f'Birkirkara u fil-fatt wara li tressaq il-qorti kien inżamm taħt arrest preventiv. Iżda wara li rriżulta li kien hemm nuqqas ta' komunikazzjoni interna bejn dipartimenti fil-korp tal-Pulizija fuq l-istess akkuża tressaq Rodri Grek ta' 22 sena minn Birkirkara li ammetta li kienu li wettaq il-hold-up. Mix-xhieda rriżulta wkoll li mill-filmat ta' CCTV li ttieħdu minn fuq il-post kien jidher ċar li persuna waħda biss kienet involuta f'dan il-hold-up. Rodri Grek kien tbagħat 12 xahar ħabs sospiżi għal sentejn u tpoġġa taħt ordni ta' supervizjoni. Sa dan it-tant dwar dan il-każ għaddejja investigazzjoni mill-Bord tal-Pulizija. Żewġ Kolumbjani residenti Spanja tresqu l-qorti akkużati b'importazzjoni ta' droga kokaina. Gloria Stella Varkaskena ta' 38 sena kienet akkużata li daħlet mal-200 gramma kokaina moħbija fil-parti intima tagħha. John Frabe u Ruena Molina ta' 31 sena kien mixli b'komplott biex jitraffika droga kokaina. Fil-fatt waqt li Varkaskena kienet qiegħda ġorri droga, Molina kien qiegħed iħares il-movimenti tagħha. F'dan il-każ saret talba l-ħelsien mill-arrest madankollu l-Ispettur Nikolaj Sant oġġezzjona peress li dan huwa każ serju bl-ammont ta' droga jkun wieħed sostanzjali. Għaldaqstant iż-żewġ Kolumbjani jinżammu taħt arrest.